Ir-rap sewa għax dil-biċċa xogħol tal-arti li mhix arti versus li hija arti żomm. Imma jienu int għad ngħid għall-ġenerazzjonijiet li mhumiex daqshekk fija l-ħaġa u ma jafux x'inhi u għal xi daqshekk. Fimt? Mela biex nispjegawha b'mod intelligenti biex huma jifmu. Sewa għal xiex ir-rap huwa kumpless daqs pjanu. Per eżempju, għal xiex huwa arti li treat your skill level daqs il-pjano, daqs ħadd tikanta, daqs xi ħadd, fimt? Huwa leħnek huwa instrument, di li huma ma naħsibx li jifmu. Issa, mela ħa nipprova nispjegawha hekk. Kantant li juża l-vuċi tiegħu biex ikanta, dak melodija jiġi, sewa, mela dak nikkumparawh ma' kitarra, ma' pjanu, ma' trumbetta, dak huwa melody. Tagħna huwa percussion. U iktar ngħidlek jiena. Għax inti għandek l-element perkussiv. Ta' kif tħadd ir-ritmu. Drums imma bil-lingwistika. Bil-lingwistika, all right, imma jiena qed nipprova ngħid x'tip ta' biex jifmu x'tip ta' instrumentu. Għax naħseb hekk huwa l-unika mod li insib tajjeb biex niddiskrivih il xi ħadd li mhuwiex bħalna, tifhem? Ġifieri huwa verżjoni oħra ta' drums. Imma bħal hekk. Tifhem, jiġifieri hemm jaqaf fl-iskala, imma ovvjament id-drums juża l-ħsejjes li għandu bżonn juża u l-accents li għandu bżonn juża u bħala drummer aħra nużaw il-kliem u l-mod ta' kif niddeliverjawha. Tifhem, jiġifieri. Issa bad fuq hekk ukoll li hemm iktar kumpless li l-puzzle tagħmel aktar komplessa. Għax inti tkun konxu li inti qed tiforma parti mir-rhythm section ta' songs. Eżatt. U allura tagħmel dawn l-affarijiet kollha, il-pauses, il-breaks, il-double time, l-accents, dawn l-affarijiet kollha. Imma mbagħad ma' dik inti trid tajt storja per tgħid storja. Per eżempju, tgħid storja. Issa mhux biss tgħid storja, imma tgħid storja issa wkoll li ir-rimi kif ħatqabbilhom ħajkunu interessanti wkoll. Nerġa' morru isimgħu il-Mawra pereżempju. Żommu daw l-affarijiet kollha li għadha kif spjegajnilkom f'moħħkom, u mbagħad ifhem għalfejn il-Mawra iżommu kemm 100% of the time, għax ikun hemm daw l-affarijiet kollha li jkunu għaddejjin f'daqqa. Illi ir-rapper f'dan il-każ il-Lapes ikun għamel daw il-konsiderazzjonijiet kollha, u daw il-konsiderazzjonijiet qed jagħmlhom kull fucking sekonda tas-song. Mbagħad għajdli jekk dik xarti. Mela, tlaqna?